Nejdu flimkien it-talba tal-Anġelus. L-Anġlu Talla ħabbar il-Marija. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għawni l-qaddejja tal-mulej. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. U liben Talla sar bniedem. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Itlob għalina qaddisa Alla, xerret mulej fi qlubna grazzja tiegħek biex aħna bit-tħabbira tal-Anġlu għarafna Kristu ibnek bil-passjoni u l-mewt tiegħu naslu għas-seb tal-qawmien bi Kristu Siedna. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Fl-isem tal-Missier u tal-Liben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għall-erwieħ tal-familji Ċefaj u Magro. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għall-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, aħna nagħmlu l-qalb u nsejħulek Missier. Saħħaħ fina l-ispirtu ta' ulieta adottivi tiegħek biex jistħoqilna niksbu l-wirt li inti wetna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb ta' Ġoswe. F'dak iż-żmien Ġoswe qal lill-poplu, għalhekk issa ibżgħu mill-mulej u għaqduh bir-reqqa u l-fedeltà. Warbu l-allat li missirijiet qdew lil hemm mixmara fl-Eġittu. Waqdu l-mulej. U jekk ma joġobkomx taqdu lill-mulej. Għażlu l-liwm lil min tridu taqdu. Jekk hux l-allat li kienu jaqdu missirijiet kon lil hemm mixmara jew l-allat tal-amurin li fartom qegħdin tagħmru. Imma jien u dari naqdu l-mulej. U l-poplu kollu wieġeb u qal, ma jkun qatt li aħna nħallu l-mulej biex naqdu Alla oħra. Għax kien il-mulej Alla tagħna li talla lilna u l-missirijietna mill-art tal-Eġittu, minn dar il-jasar, u li jagħmel qudiemna stess dawn il-ħwejjeġ kbar. U ħarisna matul it-triq kollha li minna għaddejna u fost il-popli minn ġo nofsu qsamna. U l-mulej keċċa minn qudiemna il-popli kollha u l-amurin li kienu jagħmlu fl-art. Għalhekk aħna wkoll il-mulej naqdu għaliex huwa Alla tagħna
U Ġosue wieġeb lill-poplu: Intom ma tifilħux taqdu l-mulej, għax hu Alla qaddis, Alla għajjur. Huwa ma jaħfrilkomx nubietkom u ħtijietkom. Għax jekk intom titilqu l-mulej biex taqdu Allat barranin, ħajdur kontra tagħkom, jaħqarkom u jeqritkom wara li jkun għamlilkom il-ġid. U l-poplu wieġeb lil Ġosue: Le, għax aħna l-mulej se naqdu. Ġosue wieġeb lill-poplu: Kunu xhieda intom għalikom infuskom li intom għażiltu l-mulej biex taqdu lilu. Huma wieġbu: Nixdu aħna. Mela issa neħħu l-allat barranin li hemm f'nofskom u dawru qalbkom lejn il-mulej, Alla ta' Iżrael. U l-poplu wieġeb lil Ġosue: Lill-mulej, Alla tagħna, naqdu u leħnu nisimgħu. Hekk Ġosue dakinhar għamel patt mal-poplu u taħ il-liġijiet u l-ordnijiet f'Sikem. Ġosue kiteb dan il-kliem kollu fil-ktieb tal-liġi ta' Alla u ħaġebla kbira u waqqafha hemm taħt il-balluta li hemm fis-santwarju tal-mulej. U Ġosue qal lill-poplu kollu: Araw, din il-ġebla tkun għalina xhieda, għax hi semet il-kliem kollu tal-mulej li qalilna u tkun għalilkom xhieda li ma tixħdux lill-Alla tagħkom. U Ġosue bat lill-poplu lil kulħadd fl-art tiegħu. Wara dawn il-ġrajja miet Ġosue bin Nun, għaddej tal-mulej, fl-omor ta' 110 snin. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm responsorjali nwieġbu: Mulej, inti is-sem ta' wirti, ngħidu: Mulej, inti is-sem ta' wirti. Ħarisni, o Alla, għax fik jien nisken. Jienet lill-mulej, int sidi. Mulej, inti s-sem tal-wirt u r-risq tiegħi. Inti żżomm fidejk xortija, ngħidu: Mulej, inti is-sem ta' wirti. Imbierek lill-mulej li tani l-fehma. Imqar bil-lejl qalbi tallimni. Inżomm il-mulej dejjem qudiemi, għax bih fleminti qatt ma nitħarrek, ngħidu: Mulej, inti is-sem ta' wirti. Int tallimni triq tal-ħajja. Hemm il-milja tal-ferħ quddiemek. Hemm l-għaxqa għal dejjem flemintek, ngħidu: Mulej, inti is-sem ta' wirti. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja. Infaħrek, missier, sit is-sema u l-art, għax inti dawn il-ħwejjex tas-saltna u rejthom li txkejknin. Alleluja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien resqu quddiem Ġesu xi tfal żgħar biex iqiegħed idejh fuqhom u jitlob għalihom. Iżda d-dixxiepli qabtu jgħidu magħhom. U Ġesu qalilhom: Ħalluhom it-tfal iż-żgħar jiġu għandi u la żommuhomx, għax minnu bħalhom hija s-saltna ta' smewwiet. Imbagħad qiegħed idejh fuqhom u telaq minn hemm. Il-kelma tal-mulej. Ħalluhom it-tfal jiġu għandi. Għaliex it-tfal u mhux il-kbar? X'irid jgħidilna Ġesu b'din is-sentenza?
Tajjeb niftakru dak li tgħid Marija fil-Magnificat. Niżżel il-dawk li huma mkabbra f'qalbhom is-setanin tal-art u olla li ċkejknejn. Dan hu li tfisser il-kelma tifel quddiem Alla. ċkejken, anke l-kbir jista' jkun ċkejken, anke l-anzjan jista' jibqa' tifel. U l-dawn irid il-mulej. Għaliex? Għaliex iċ-ċkejken jafda kollox fil-ġenituri tiegħu. Il-kbir is-setani f'min ipoġġi il-fiduċja tiegħu fih innifsu, f'dak li għandu. U l-mulej qed jgħidilna dejn, kunu intom ċkejknin ukoll, kunu nies li tafdaw fija fil-kelma tiegħi, ħallini inkun jien li jimmexxik, ħalli dik il-kelma li jiena ngħidlek tkun il-pjan, il-mappa, it-triq tal-mixja tiegħek fid-dinja. Jew għalhekk illum nitolbu l-mulej jagħtina dan l-ispirtu ta' nies mhumiex imkabbra f'qalbhom iżda qalbhom miftuħa għal Alla. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Fiduċjusi fl-imħabba ta' Alla lejna, ejjew aħna wkoll bħal tfal żgħar inresqu it-talbiet tagħna. Nitolbuk mulej għall-Knisja mqazza tiegħek biex tkompli bil-qawwa tal-Ispirtu Santu twasslilna u tħabbrilna il-kelma tiegħek, kelma li tagħti il-ħajja. Nitolbuk mulej għas-setanin tal-art biex jużaw din is-seta li inti tajthom mhux biex jaħkmu fuq il-popli, iżda biex jaqdu lill-poplu. Nitolbuk mulej għalina il-koll. Għatina l-ispirtu li kella l-Verġni mqazza Marija ommok, l-ispirtu ta' ċkejknin, tal-fqajrin, u kompli żomm fuqna il-ħarsa kollha mħabba tiegħek. Nitolbu. Min dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu, nitolbuk mulej biex tbierek u tqaddes il-familji tagħna. Għati l-għajnuna meħtieġa lill-morda u lil dawk kollha li jduru bihom. Nitolbu. Fiskiet nresqu it-talbiet tagħna. Ilqa' missier ħanin dawn it-talbiet li din il-familja qiegħda trissaqlek fil-bidu ta' jum ġdid li inti qed tagħtina bħala xhieda ta' imħabbtek. Enna ngħixu fl-imħabba tiegħek u lejn xulxin. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ħares bisliem mulej lejn il-Knisja tiegħek
u ilqa l-offerti li qiegħda tagħmillek għax kontient fil-ħnina tiegħek li tajta il-grazzja li toffri jomlok u bil-qawwa tiegħek biddilhom għalina fis-sagrament tas-salvazzjoni bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna il fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew missier Qaddis, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bibnek il-Għażiż Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li bih għamilt kollox u li inti battulna bħala Salvatur u feddej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u imwielet minn Marija Verġni. U għatem ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu Qaddis. Fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġlu l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, smewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-olej tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qudusija, qaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati bħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħa il-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerreta għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqdu. U miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqaf fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek.
خبزنا كل يوم أعطينا اللوم اغفر لنا ذنوبيتنا بحال ما نغفر للمنوهات علينا ولا تدخلنيش في التجريب إذ اهلسنا من الدني اهلسنا نطلبوك مولاي من كل دني أعطينا في التيبة والهنينة تياك الباعي في زمننا باش نكونوا هيلسة دايم من الذنوب ومهارسة من كل انكويت احنا ونستناو ونتماو لينا والمجيا تا السالفاتور تانا جيسو كريستو مولاي جيسو كريستو ليت للأبوستل تياك نحليلكم إسلام نعطيكم إسلام تياي لا تهاريش لين ذنوبيتنا إذا هارس لين الفيدي تالكنيسيا تياك أتيا إسلام ولا دالي ينتريد فيها انت تعيش والسلطان على ديم تديم الباعي تالمولاي تكون ديم معكم أعطوا الباعي للشلشين حروف تعالى دانو الحروف تعالى دانو اللي ينهي الذنوبيات الدنيا هن ينداوك اليوم مستيدنا على الكلا تاع الحروف الجسم تاع كريستو
nitolbu. Nitolbuk mulej biex itqarbina li għamilna bis-sagramenti tijek, is-salvana u twettaqna fid-dawl tal-verità tijek. Bi Kristus jedna, il-mulej ma'kum. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Nixtieq infakkarkom illi għada s-sibt lejliet il-festa ta' Santa Marija, il-Qudiesa ta' filgħaxija ma hijiex se ssir. Ikun hawn biss il-Qudiesa tal-Velja. Għad baqa' xi biljetti min irrid jieħu sehem fil-Velja li tibda fit-8 ta' filgħaxija u li ssir fuq it-suntier tas-Santwarju jista' jidħol fis-souvenir shop u jieħu il-biljett minn hawnhekk. Il-biljetti qegħdin jitqasmu sa għada f'nofsinhar imbagħad ma jkunx aktar possibbli li tiġbruhom. Kull min jieħu il-biljett irid ukoll jippreżenta għada waqt li jkun ħajjieħu sehem fil-Velja qabel ma jidħol fuq it-suntier iċ-ċertifikat tat-tilqima kontra il-Covid. Fakkarkom imbagħad li l-Quddies nar Santa Marija ikun bħal dak tal-Ħadd. Ġifieri fil-6:15 ta' filgħodu, fit-8:30, fl-10 u fil-11:15. Imbagħad quddiesa oħra fil-5 ta' filgħaxija. Ngħidu flimkien 3 Ave Marijiet l-Omna Marija. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.